Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Il-Knisja f'fer kbir għal 8 ijiem sħaħ tiċċelebra solennament il-qawmien ta' Kristu u dan tagħmlu mod partikolari fil-Quddisa għax l-Ewkaristija ċelebrata hija espressjoni, anzi stqarrija ta' fidi fil-qawmien. Min jaf li Kristu jekk ma jiċċelebrax l-Ewkaristija ikun baqalu ħafna x'jagħmel. Ejja aħna hawnhekk inġbarna dalgħodu biex nibdew din il-ġurnata f'isem il-Mulej bil-fers tal-qawmien tiegħu biex jistidilna wkoll inġeddu ħajjitna. U dan nagħmluh billi narfu ħtijietna u nitolbu maħfra. Mulej, int li bil-qawmien tiegħek fdejt lilna midimmin, mulej ħnina. Kristu, int li bil-qawmien tiegħek ridt il-mewt tagħna, Kristu ħnina. Mulej, int li mħabba u sliem tagħna, mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-Qudisa din nofruha għal Joseph Muscat. Nitolbu. U Alla, int ġbart flimkien nies minn kull ġens u l-koll qalb waħda faħru l-isem tiegħek. Għamel li dak kollha li ħadu it-twilid mill-ilma tal-Magħmudija jintrabtu ħaġa waħda bejnietom u fl-istess qarrija tal-fidi u fl-istess imġiba ta' ħajja qaddisa jgħixu bħala disċipli tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien wara l-fejqan tal-Magħtub waqt li Pietru u Ġwanni kienu għadhom qegħdin ikellmu l-poplu, resqu fuqhom il-qassisin u l-kmandant tat-Tempju u s-Saduċej għax ma felħux jisimgħuhom jgħallmu lill-poplu u bl-istess qawmien ta' Ġesu ixandru l-qawmien mill-imwiet. Għalhekk meddew idejhom fuqhom u żammewhom fil-ħabs sal-għada għax kien ġa sar fil-għaxija. Imma ħafna minn dawk li kienu semgħu l-kelma emmnu u l-għad tagħhom kien jilħaq mal-5,000 ruħ. L-għada l-kapijiet tagħhom u x-xjuħ u l-kittieba iltaqgħu f'Ġerusalemm. Kien hemm Manna il-qassis il-kbir, Kajfa, Ġwanni, Alessandru u dawk kollha li kienu mill-familja tal-qassisin il-kbar. Għedu lill-apostli fin-nofs u staqsewhom: intom bliema qawwa jew f'isemmina għamiltuh dan? Pietru mimli bl-Ispiritu Santu jieġeb: kapijiet tal-poplu u xjuħ, intom illum qegħdin tistħarġuna fuq il-ġid li għamilna lil wieħed marid u biex dan fieq.
Mela kunu għafu intom il-koll u l-poplu kollu ta' Izrael. Jekk dan ir-raġel u hawn qudiemkom qawwi u sħiħ, dan ġara bis-saħħa tal-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret li intom sallabtuh u Alla qajmu mill-imwiet. Din hi l-ġebla li intom il-bennejja warrabtu u li saret il-ġebla tax-xewka. F'ħadd ħliefu ma hemm salvazzjoni, għax imkien taħt is-sema ma hemm isem ieħor mogħti lill-bnedmin li bih aħna għandna nkunu salvi. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjgħidu ulied Iżrael għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjgħidu dawk li jibżgħu mill-mulej għal dejjem it-tieba tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħ dan. Ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja, alleluja, alleluja. Ejja nitolbuk mulej salvana. Ejja nitolbuk mulej atina ir-risq. Imbiret minn ġej fisem il-mulej. Imberkukom minn dar il-mulej. Jahwe u Alla u id-dawl tagħna. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. Dak iż-żmien Ġesu reġa' der lid-dixxipli ħdejn il-baħar ta' Tiberija. Derilhom hekk. Xmun Pietru, Tumas li jgħidulu t-Tewmi, Natanjel minn Kana tal-Galilea u lied Zebedeu u tnejn oħra mid-dixxipli tiegħu kienu flimkien. U xmun Pietru għalilhom, sejjer nistat. Qalulu, ħaniġu miegħek aħna wkoll. Marru rikbu d-dajsa u dak il-lejl ma qabdu xejn. Filgħodu mas-seħb Ġesu kien qiegħed ix-xatt, imma d-dixxipli ma kinux jafu li kien Ġesu. Ġesu għalilhom, għandkom x'tiklu ħbieb? Le weġbuh, għalilhom, wadbu x-xibka in-naħa tal-lemin ta' dajsa u ssibu. Dawn wadbu x-xibka u mbagħad ma ferħux jiġbduha daskemm qabdu ħut. Id-dixxiplu li kien iħobb Ġesu qal lil Pietru, il-mulej dan, għalhekk xmun Pietru kif sema li kien il-mulej xeħed fuq u libsa ta' fuq għax kien għodu għajri u ntafa il-baħar. Id-dixxipli l-oħra billi ma kienux imbejda wisq mill-art imma xi 100 metru biss resqu bid-dajsa ikaxklu warajhom ix-xibka bil-ħut. Kif niżlu l-art raw li kien hemm xi faħam jaqbad bil-ħut fuqu u xi ftit ħobs. Għalilhom Ġesu, newlu l-hawn xi ħutiet minn dawk li battu. Xmun Pietru tela fid-dajsa u ġibet l-art ix-xibka mimlija 153 ħuta kbira u minkejja dak ħut ix-xibka ma nqasmitx. Għalilhom Ġesu, ejjew kulu imma ħadd mid-dixxipli ma s-sogra jistaqsih, int min int, għax kienu jafu li kien il-mulej. Ġesu resaq qabad il-ħobs u newlulu u hekk ukoll għamel bil-ħut. Din kienet
it-tielet darba li Ġesu der lid-dixxipli wara li qam mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej. Dan ir-rakkont tal-Vanġelu, kif tafu, ma kienx ftit wara li qam mill-imwiet, imma xi 30 sena wara inkiteb meta kien hemm l-esperjenza ta' xi wħud li kienu jemmnu f'Ġesu Kristu li qam mill-imwiet. Issa li temmen li wieħed qam mill-mewt mhux faċli. Għax aħna ma nafux xi tkun l-esperjenza tal-mewt u tqum. Imma billi Kristu qam mill-imwiet u min jemmen li Kristu verament qam mill-imwiet jgħix ħajja indirizzata għandha direzzjoni lejn il-ħajja ta' dejjem lejn il-ġenna. Issa d-dixxipli kellhom jagħmlu mixja ta' fidi biex jemmnu Ġesu qam mill-imwiet. U anki aħna kif ngħidu u kif narfu li Ġesu qam mill-imwiet. Id-dixxipli xirraw lil Ġesu. Hemmhekk ma ħasbux ma rfux li kien Ġesu. Wieħed mid-dixxipli qal dan Ġesu. U x'ħin dan Ġesu li ma kienux jarfuh qalilhom għandkom xi ħaġa għall-ikel xi ħut. Qallu ma qbadna xejn. U mbagħad għamlu dik il-qabda ħut meta qalilhom biex jitfgħu x-xibka fuq in-naħa tal-lemin u dik fuq il-lemin tfisser kontra l-użanza tas-sajjida ta' dak iż-żmien. Imma San Pietru qabel għamel xi ħaġa oħra li tinteressana, qallhom jien sejjer nistat. Issa f'dik ifisser li San Pietru kien deluża l-kollox mill-esperjenza ta' Kristu. Għal se nerġa' nirritorna kif kont qabel. Għax dan Ġesu ta' Nażaret ma għanx mill-imwiet. Dik tfisser x'inqal ambur nistat u l-oħrajn li ġie jmorru miegħu. Għaliex anke xħirrawh ma rfuhx li qam mill-imwiet. X'kien għarfuh? Għarfuh meta qalilhom ġibu xi ħaġa u ejjew kulu. Warfuh waqt l-ikel li kien qiegħed jagħmel u prepara lihom. U dik l-ikla hemmhekk tfisser l-Ewkaristija, il-Qudiesa. Għalhekk qedtilkom ma nkitbitx xi ġranet jew ġimgħat wara li qam mill-imwiet, imma ddew dik l-esperjenza ta' 30 sena fejn l-insara tal-ewwel ngħid żminijiet emmnu f'Ġesu li qam mill-imwiet. Issa aħna it-talima tagħna tal-għodu x'inhi? Fejn narfu Ġesu li qam mill-imwiet? Meta naraw statwa sabiħa ta' Kristu l-Xost? Meta nieħdu sehem fil-proċessjoni ta' Kristu l-Xost? Dak huwa sinjal, tfakkarna fil-qawmien. Imma jekk nifqu li ngħidu li Ġesu qam għax naraw dik l-istatwa, mhijiex fidi. Hija biss espressjoni tat-tifkira li Kristu qam mill-imwiet. Li narfu li Kristu verament qam mill-imwiet u nemmnu li qam mill-imwiet hija meta niċċelebraw l-Ewkaristija, meta nieħdu sehem fil-Qudiesa. Għax il-Qudiesa hija stqarrija ta' fidi fil-qawmen ta' Kristu. Din hija l-ewwel priorità li għandha l-Qudiesa. M'hemmx preċetti, m'hemmx li naħilsu minn xi ħaġa ħażina, imma nemmnu illi Kristu qam mill-imwiet u din il-fidi soda li ngħixuha waqt l-Ewkaristija waqt l-esperjenza tal-Knisja tenna ngħixu ħajja ġdida. Għax jekk ngħidu iva Ġesu qam mill-imwiet, imma mbagħad il-qawmen spiritwali tiegħi ma jsirx għax nemmen fih, inkun għaddi fil-bidunet tal-mixja tiegħi tal-fidi. Issa aħna l-koll ibda minni kważi ta' kull nisemgħu l-Quddies. Nistaqsi jeżes bieb.
Nemmnu meta niġu l-Knisja li qegħdin nistqarru l-fidi fi Kristu l-xost. Jekk nemmnu dan, nimxu wara Ġesu. Jekk nemmnu l-Kristu għamil l-wieħed, iġeddidna u jagħmilna veri disċipli ta' Kristu, jagħmilna insari maturi għaż-żmien tagħna. Għalhekk il-Knisja tgħix bl-Ewkaristija għax temmen fl-uniku verità li hawn. Kristu huwa s-Salvatur. Smajna fl-ewwel qari illi d-disċipli kemm kienu batew u għalulhom wara tbatija m'hemmx salvazzjoni jekk m'hemmx l-isem ta' Ġesu. Barra l-isem ta' Ġesu m'hemm ebda Salvatur. Allura aħna li niġu l-Knisja ta' kuljum għandna don kbir illi mhux dejjem forsi niftakru li qegħdin nistqarru il-fidi fil-qawmien, għax hekk nistqarru l-fidi fil-qawmien ngħixu moqudin mal-mulej u anke bejnietna bħala komunità li temmen fil-qawmien ta' Kristu. Irresqu it-talb tagħna b'umiltà u fidi fil-mulej Ġesu. Mulej, żomm il-Knisja tiegħek bħala l-uniku strument tax-xandir ta' Krist tal-qawmen tiegħek mill-imwiet biex ix-xandar l-ġus kollha li l-uniku Salvatur huwa int. Għal dan nitolbu. Mulej, bid-dawl u s-saħħa tal-qawmen tiegħek dawwar l-imħuħ ta' dawk responsabbli ta' gwerer, ta' violenzi, ta' terrorizmu, ta' inġustizzi biex jarfu li d-dinjità tal-persuna umana għandha tiġi rispettata. Nitolbu. Għal-familji tagħna biex x'in jiċċelebraw il-Qudiesa jistqarru dik il-fidi fik ħalli iġġedded l-imħabba, l-għaqda u l-paċi fil-familji tagħna. Nitolbu. Għal-morda, għal dawk li jduru bihom, għal dawk il-benefatturi jitolbuna nitolbu għalihom minn dan is-santwarju biex il-koll isibu il-faraġ fil-qawmen tal-mulej. Nitolbu. Għalina l-koll hawnhekk bħala komunità miġbura madwar Kristu li xosta biex ngħixu dejjem bħala disċipli tiegħu. Nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Preghiamo il Signore che è risorto, che ci dia la forza di credere nella potenza della sua risurrezione, perché ci permetta di vivere come veri discepoli di Cristo. Noi ti preghiamo. Nitolbu. Fiskiet irresqu it-tal personali tagħna. Il-qamulej dawn it-talbiet u għamel li fejn jonqsu l-merti tagħna tidħol l-imħabba tiegħek, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubita jtajtna dan il-ħobs qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit, nieħdu sem fin-natura divina ta' Kristu, kifu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubitek tajdna dal-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dili u xogħol il-bniedem li minnu jisralina x-xorb tar-ruħ. Itolbuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill Alla l-Missier li jista' kollox.
wettaq mulej l-offerta tagħna li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek u permezz tagħhom għamel li ninħallu minn kull irbit ta' ħażen u ngħixu fid-dawl tal-qawmen tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżukħal lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandru f'dan iż-żmien li fih ġie ssakrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa id-nubiet tad-dinja bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu kisbinna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxandar ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jintrew bil-ħnina u bil-ħlewwa waqt li l-qawwiet tas-sema flimkien mal-anġu l-qaddisin jinżulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla għal-kalċi reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, nħabru l-mettijek mulej, nxandi bil-fer għawmen tijek, nistennek sama diġi fi glorja. Għalek, aħna unamlu dam tifkira tal-mewt u l-għawmen ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni, u rodulek ħaj, għaxoġbuk til-għana għaw l-quddimek biex naħduk. U mitċakontani tolbu, l-Ispirtu Santi għadna f'ġisew li jinna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaf li mħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu li jint għażilt għalik. Ftakar Joseph Muscat li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn di-dinja. Ftakar fħutna dak li raqdu bit-tama tal-għawmien, daħħal il-mejtin kollha qudiemek fid-dar tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqassam Alla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Fidi fi Kristu xoxt nitolbu kif huwa stess għallimna. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salnatek, ikolli tritint kif is-sema jidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina,
لا تدخلناش في تجريب إجدال الإسلام الدني. أهلسنا نطلبوك مولاي من كل دني. أعطينا في الطيبة والهنيناتيك الباتش في زميننا باش نكونوا هيلسا دايما مدنوب ومهارسة من كل انكويت. احنا ونستناه ونتما ولينا والمجة السالفاتور تانا جيسو كريستو. مولاي جيسو كريستو لات الأبوستل تيك إنهاللكم إسلام نعطيكم إسلام تيك لا تخارس لين نبيتنا إزدهارس لين الفيدي دا كنيسة تيك أتي أسلام ولا دالين تريد فيها إنك لتعيش في السلطان al dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarblu bihom ikunu jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf t'Alla. Danu Ġesu, danu l-ħaruf t'Alla li jneħħi d-nubet ta' dinja. ħajn jinaħna l-miftidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sema distijek. Alleluja, Alleluja. Int li ħlaqti sema u Alla kbir mulejn tal-għaloni sultan għawi tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sema distijek. Alleluja, Alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u ta' maġnida. Addis għawi tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sema distijek. Alleluja, Alleluja. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħniena. Kollok tjiba tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek
B'ringrazzjament ngħidu għal 3 darbiet. Il-mulej għamil li wiet, alleluja, alleluja. Il-mulej. Il-mulej għamil li wiet, alleluja, alleluja. Il-mulej għamil li wiet, alleluja, alleluja. Nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li bija iċċelebrajnieh dalgħodu jagħtina għajnuna f'din il-ħajja u jħejjina għall-ħajja tal-ġenna bi Kristu Sidna. Qabel il-barka tal-aħħar ngħidu talba l-Madonna ta' Pinu biex bħala nimxu wara Kristu li qam mill-imwiet biex kull darba li ngħidu bil-qudiesa li Kristu qam mill-imwiet ifisser ngħidu huwa s-Salvatur tagħna. Ngħidu flimkien. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek immirkejnti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina metin bi issa fis-sija tal-mewt tal-amen. U Marija li dħalt fid-dinja mingħajr seba' il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.